Pajjiż b'amministrazzjoni żgħira effettiv u sinifikattiv hekk iddiskrivit lil Malta l-President tal-Kroazja Kolinda Grabar-Kjović waqt l-ewwel żjara statali tagħha f'Malta li bdiet b'laqgħat mal-President ta' Malta Mari-Luis Ewropea. Waqt taħdidiet bilaterali ż-żewġ presidenti indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta bil-President tal-Kroazja faħħret ħafna x-xogħol li qed jitwettaq fil-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u stqarret li tittama li fl-2020 meta jkun imiss lill-Kroazja fil-Presidenza jimxu fuq il-passi ta' Malta u jitalmu minn kif mexa l-pajjiż tagħna fil-Presidenza kemm mill-aspett politiku u anke dak loġistiku. Il-President ta' Malta tkellmet dwar ir-relazzjonijiet b'saħħithom bejn iż-żewġ pajjiżi li huma riflessi fost l-oħrajn fid-diskussjonijiet li saru f'April li għadda bejn il-Ministri tal-Affarijiet Barranin u f'Marzu li għadda bejn il-Prim Ministri taż-żewġ pajjiżi rispettivi fost l-oħrajn dwar il-futur tal-Unjoni Ewropea. Kien innotat ukoll kif it-turiżmu bejn iż-żewġ pajjiżi qiegħed dejjem jiżdied filwaqt li hawn ukoll numru ta' ħaddiema Kroati li huma attivi fis-suq tax-xogħol Malti. Iż-żewġ presidenti ddiskutew ukoll is-sitwazzjoni fil-punent tal-Balkani u r-Reġjun Mediterran kif ukoll l-immigrazzjoni filwaqt li kommettew ruhom sabiex ikomplu jinkoraġixxu t-tisħiħ ta' relazzjonijiet soċjali u kulturali. Aktar tard il-President tal-Kroazja iltaqet ukoll mal-Ispeaker Anġlu Farrugia u mal-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Palazz ta' San Anton. Kif ikun mistenni f'okkażjonijiet bħal dawn kien hemm stedina l-kap tal-Oppożizzjoni biex ukoll jiltaqa' mal-President tal-Kroazja. Iżda Simon Busuttil iddeċida li ma attendix anke jekk kien f'Malta. Aktar minn hekk iddeċida li lanqas biss jibgħat lil xi ħadd minn floku. Persuni viċin il-korp diplomatiku spjegaw kif din xi ħaġa li tirrifletti kif wara 4 snin kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għadu ma femx x'titlob il-kariga kostituzzjonali tiegħu.